Jena Anthony Gulawmir, magħruf iktar bħala Tony Gulawmir, għandi 80 sena, miżżewweġ bi 3 tfal, żewġ subien u tifla. Jiena sa ftit ilu kont il-chairperson u CEO ta' Gulawmir Group, illum il-ġurnata ninsab f'dak li jgħidulu semi-retirement. Jiena ħajti dejjem kienet fil-business, il-passjoni u l-hobby tiegħi huwa l-business. Trabbejt f'familja tal-business u sa meta kont żgħir, kulħadd ikollu aspirazzjoni li tinsir niftakar pilot, jew anke draftsman jew perit, però xiġri l-forzi tal-negozju ta' missieri dak iż-żmien rebħu. Aħna konna noqogħdu bib ma' l-business, konna nagħmel homework tista' tgħid fil-fabbrika tagħna, nilgħab hemmhekk, allura fl-aħħar spiċċajt ġifieri mort kien hemm dik il-ġibda qawwija għall-business. U mbagħad gradwajt bil-mod il-mod kif jgħidu bl-Ingliż through the ranks sakemm ħadd il-pożizzjoni li kelli ftit ilu. Tony, nirringrazzjak li aċċettajt li tiġi taqsam l-istorja tiegħek magħna. Is-sinopsi ta' dan il-programm jgħid li l-istorja tan-negozju tal-familja ħadd tiġi rrakkuntata mill-ġenerazzjoni l-ġdida. Jiena ili nafek iktar minn 35 sena. Inħares lejk u lejja mhux bħala l-ġenerazzjoni l-ġdida żgur. Però din li ħadd tagħmel l-istorja tiegħek differenti. Tibdilna mill-bidu? L-istorja hija daqsxejn twila għax jekk imur malaj għax ma nistax nidħol f'ċertu dettall. Il-business ta' missieri kien beda fil-1931, tista' tgħid kważi 100 sena ilu. Da kif kienu jafuh dak iż-żmien is-Sur Salf minn ċkulitu kellu impjegati u kien jagħmel l-amara. Dak iż-żmien kienet moda li jagħmlu l-merja fil-Kamra tas-Sodda, kellu xi ordni minn anċikopja li ħadd iżżewweġ, daw il-merja li ordna tru local agent minn Malta ma waslux u sintendi kien hemm daqsxejn ta' disgwit għax dawna rridu jieħdu l-konsenja ta' dil-bedroom. Missieri ra dina il-problema bħala opportunità u għaliex il-merja ma jistgħux isiru Malta biex ma jkollniex da u beda l-azzjenda tal-merja li dina bil-mod il-mod saret sinonima ma' kuljum Gulawmir. Mill-merja kien għandna linja oħra tal-ħġieġ li nagħmlu l-ħġieġ immulat, konna nagħmlu dawn l-antriporti u llum jinstabu fil-djar ħafna djar Maltin. Missieri kien viżjonarju, kien entrepreneur u waqt li kienet għaddejja din linja biex ngħidlek il-core business dejjem kien ħerqan u ifittex opportunitajiet. U infatti waqt li għaddej da xogħol ta' ħġieġ tal-merja kellna azienda tal-ħadid, tagħmel twieq tal-ħadid, konna nagħmlu l-Venetian blinds, kien jagħmel linja ta' importazzjoni, konna nġibu dak li jgħidulu jisu mekkano li jagħmel structures ta' shelving mingħajr welding u ħafna affarijiet oħra. Però naħseb star point tal-papa tiegħi kien li minflok daqs periti u kontratturi li kienu Malta ħadd mara l-potenzjal tal-Prestress Concrete u kien u bis-saħħa tiegħu bil-viżjoni tiegħu li ntaqa' ma' xi partners u ffurmaw il-Prestress Concrete. Illum il-ġurnata m'għadix teżisti. L-ewwel proġett kien il-mina tal-bla tal-Bajdanti u ġej mill-belt biex Malta Sliema. Minn hemmhekk, infatti ħadd ma sseċċja l-isem tagħna Gulawmir mal-Concrete, mentri dak kien il-papa tiegħi. Minn hemmhekk aħna f'xi 60s jiena u ħija Paul illum ġurnata mejjed bdejna konna ġojnajna l-business, ħija section dik li hija tal-aluminium u jiena bdejt infittex opportunitajiet oħra ta' investiment, konna nagħmlu kien hemm denim services illum m'għadix teżisti, konna impjegaw xi 8 mitruħ, kellna l-Prozan biex nagħmlu l-baby diapers, ditt oħra mal-Libjani, Medisan, kien hemm oħra azienda jew joint venture
office equipment, oħra fil-storage, shelving, u ħafna affarijiet. Fil-70s mbagħad konna bdejna Willawmere Industries. Inti sa dan iż-żmien ma kontx għadek attiv fis-sebgħinijat? Le, fis-sebgħinijat kont diġà bdejt nidħol ħadd over jiena tista' tgħid. Fis-71 kont bnejt il-fabrika tagħna li għandna Keren Road, Hamrun, illum il-ġurnata m'għadix tagħna, xkont beħħejta, u bdejna nespandu, mek kienet saret joint venture ma' Ġermaniżi, partners li kellna, u konna impikaw xi 180 ruħ fil-aluminium biss u konna nagħmlu xogħlijiet barra minn Malta. L-ikbar proġett kien ta' xi 4.5 million kienet l-Università tal-Qatar fil-Doha. Naħseb dan il-perjodu meta jiena sirt nafek. Probabbli. U kont niġi nipprova, dak iż-żmien kont editur ta' żewġ magazines, wieħed fuq il-żbuħija u ieħor fuq id-djar. U kont niġi nipprova nbiħlek ir-riklami għall-magazines. Naħseb kien nexxielek ukoll probabbli. Kien irnexxieli, kon gentleman. U bat f'xi tmenijat, hawnhekk qed naqta ta' ġifieri, fit-tmenijat bdejt nara li ħajkun hemm problema fis-suċċessjoni għax sfortunatament mill-familja kollha li biss ħriġt ġifieri nieħu l-passi tal-papa tiegħi u fil-familja tiegħi propja. Ħadd ma kien jinteressaħ fil-business tagħna li qed nagħmlu u kulħadd fittex xogħol, pereżempju, tifel għandu very successful business barra Milan. Però meta rajt hekk, bdejt nipprepara dak li jgħidulu exit strategy, imbieħ negozji li kienu saleable u oħrajn li ma dakx għalaqthom. Ija, dispjaċir li veru tara li forsi dawk ċertu businesses ma domx jaħdmu jew qegħdin fedej ħadd ieħor, però it-tfal xorta qed igawdu il-benefiċċju ta' dawk l-affarijiet. Issa mbagħad tiġi l-step li ieħor biex nara li xorta ma jkunx hemm inkwiet bejniethom għax kemm il-darba kont intqajt naf ħafna familji kbar Maltin fil-negozju li kollhom ġlied disgwit bejniethom u għalija m'hemmx xi ħaġa iktar kera li jkun hemm ġlied fil-familja ħabba kwestjoni ta' flus. Għax hija diffiċli naħseb li twarrab in-negozju u l-familja. Hemm linja rqiqa wisq ħafna drabi. Yes, mhux kulħadd għandu dik il-ġibda, jiena meta kont iżgħar f'daw fis-70s lejti kelli dik il-xajdulaw imbagħad b'dak is-sindrom impostut li jgħidulu delusions of grandeur, kont naħseb ħankabbaru da. Mbagħad jgħaddi ċertu żmien li bda tara li l-flus mhux kollox, ta' ma ħadu xejn miegħek alla fine. Gawdejt, kelli ħajja interessanti ħafna, ġifieri full of challenges, u però sintendi għalkemm fil-business as such ma ħalli xejn, għandi xi ħaġa oħra għal qalbi li kont bnejt fil-philanthropy jew fil-volontarjat, kont bdejt il-Richmond Foundation 25 sena ilu u li dina taħdem fil-settur tal-saħħa mentali u llum għandi pjaċir li ħanħalli xi ħaġa mhux tal-familja, hemm legat xi ħaġa lill-Maltin kollha, s-soċjetà Maltija. U ħaqek min jirrispettak u jgħidlek proset għax ġieli ħdimt ma' Richmond Foundation jiena u il-xogħol li tagħmlu fis-saħħa mentali li minn ftit ilu kienet tkun tabu is-saħħa mentali, qas konna nitkellmu fuqha, kont taħbiha, mentri llum il-ġurnata hawn isibu fejn jistgħu jieħdu il-kura u l-attenzjoni li jkollhom bżonn, vera ħaqek proset. Grazzi. Però tagħmel xogħol ieħor ta' filantropija, le għandek ir-Richmond ġilitejn fil-Malta Community Chest Fund. Il-founder u għamil chairman for 10 years tal-Malta Health
network u mbagħad wara 10 snin ċedejt biex ikun hemm new ma tistax padiment. Nipparteċipa wkoll għad fis-supervisory board tal-Malta Community Chess Fund Foundation u anka il-chairperson tal-fundraising Committee Events Action Team najdulu tal-Save the Skyline li qed nagħmlu il-restoration tal-katedral il-Koch-Katedral ta' San Paolo il-Belt. Allora għandi iktar ċans li neddedika ħin iktar li daw l-attivitajiet volontari u anka nagħmel li dejjem nħobb naqra, nħobb nsiefer li l-lum ma tantx tista' ssiefer. Issa ma tistax issiefer. Tony, issa li issettiljajt il-parti tan-negozju, meta tħares lura, tara forsi li kien hemm modi oħra forsi kif jibqa' għaddej in-negozju jew fl-opinjoni tiegħek għamilt id-deċiżjoni tajba? Naħseb li dana jiġi rrieħ minn ċertu direzzjoni, rrieħ ma stax tbidlu, imma ta' just jassejl accordingly. Ta' ma stajna nagħmel xejn, dawn huma ċirkostanzi tal-ħajja, m'għandi l-ebda regrets, ma naħsibx li forsi kien hemm xi tfal li ħarġu iktar b'dik il-ċertu drive tal-business għall-azzjendi tagħna, dak tkun fik. Bħal meta hawn minnu ħobb il-mużika, u minnu ħobb il-pinġi, u minnu ħobb assis, jew sorry, whatever. Sfortunatament ma kienx kont naqra fuqha li third generation tispiċċa u ħsibtu li mhux ħadd tiġri li ma ġrat. Ma ġrat. Ġrat għax ma kienx tiddependi fuqek wara kollox u ma kienx lok li x-shares jiqpaw jiġu minn ġenerazzjoni għall-oħra imma bħala management imbagħad ikollkom management differenti. Sibta dik l-option ta' li l-management ikun minn ħadd ieħor, però ma xtieq nidħol fiha suġġett daqsxejn x'ismu naf li se jista' jinqala nkwieta x'hekk ma jkollokx dik ċertu drive fik billi tkun bureaucrat mhux neċessarjament tista' tmexxi il-business. Tony, storja interessanti, ħadd gost nisimak tirrakkunta, għext ftit mill-żminijiet għax li bdejt issemmi anka ċerti ditti li llum m'għadhomx magħna imma naf bihom u ġili jew użajt is-servizzi jew inkella rreklamajthom fil-pubblikazzjonijiet li kont nħossib jien. Nawguralek lilek u l-familja tiegħek kompli għaddej bil-xogħol li qed tagħmel speċjalment fis-saħħa mentali. Storja twila, però interessanti. Nispera li intom it-telespettaturi sibtuha interessanti wkoll. Jiena minn hawnhekk ħanibatkom għal ftit momenti ta' pubbliċità, però erġgħu inaqdu magħna għax se nkomplu fuq din l-istorja. Narawkom iktar tard.